Sinjuri għawek għaddejna għal sit-tiġrija tal-ġurnata tagħna għawek edin taraw issa il-Klassi Gold li wkoll ser tiftaħ din it-tielet leg tal-MRTL Gold Summer Championship għawek infakrukom id-distanza dejjem ta' 2140 metru f'dan il-leg qabel ngħaddu għall-finali tas-sitta tal-16 ta' wissu. Min numru wieħed din it-tiġrija l-Brejva tu 2 Unjak Serem, 3 Vazizu, 4 Boxer Door, 5 Edson Boko, 6 Metallic Beat, bin numru 7 Anna Lil Tom Deri Vier, mbagħad 8 Alfred Maza, 9 Beat Nick Turgo, 10 Anna Lil Tsunami, 11 Tirbushon, 12 Astral De Bomi, 13 Prediction, 14 Alzano Verderia, u hekk bidu uffiċjali propju minissa għal din it-tiġrija bidu veloċi għal dak li kien Edson Boko hemmhekk li Paul Gallia jpoġġih mill-ewwel fil-kmand ta' din it-tiġrija qegħdin taraw hemmhekk quddiem dawk li huma Iżmim l-oħrajn bħal-muma emmek Boxer Door li bħalissa jinsaf fit-tieni pozizjoni, mbagħad oħrajn li qegħdin isibu postom fosthom minn tielet emmek minn 3 wide issa jinżel 2 wide, iżjim il-Metallic Beat li flimkien ma' Rod Nigat qiegħed 2 fuq naħda barra fil-mikxuf wara għandu l-prediction, ma' naħda ġewwa għandhom li l-Vazizu segwiti minn dak li huwa Alfred Maza, mbagħad għandu ma' naħda barra tiegħu lil Alzano Verderi u warah. Propju iż-żimel ta' Toni D'Emanuele Astral De Bomi, jekk kif dawn iż-żimel qegħdin ikomplu jżommu ritmu nista' ngħidu hekk kif ftit hekk veloċi f'din il-fażi tal-tiġrija b'dak li huwa Edson Boko dejjem fil-kmant hawnhekk għal Paul Gallia mbagħad mal-li naħda barra tiegħu Metallic Beat li jkompli bil-pressjoni fuq il-leader hawnhekk kif qegħdin propju għaddejjin għall-aħħar 1100 metru ta' din il-tiġrija. Edson Boko minn dak li huwa Metallic Beat l-attakk naħda barra ta' Astral De Bomi hawnhekk li jista' ġej b'saħħtu f'din il-fażi tal-tiġrija qed jippruvaw jiċċaqal ukoll żwiemel oħrajn fosthom tlieta fuq naħda barra qegħdin taraw lil Tom de Rivier kif ukoll lil Tsunami ta' Carmelo Farrugia kif dawn iż-żwiemel qegħdin jippruvaw ikomplu javvanzaw biex iqorbu lejn dawk li huma l-leaders ta' din it-tiġrija. Edson Boko però għad għandu dejjem it-tul vantaġġ tiegħu komdu minn Metallic Beat u dak li huwa hemmhekk Boxer Door. Astral De Bomi jista' qed ikompli jżid fil-pressjoni mal-naħa ta' barra tlieta fuq in-naħa ta' barra aktar il barra minnu Tom De Rivier, ma n-naħa ta' ġewwa qed ipprova jsib il-pożizzjoni wkoll Prediction hemmhekk li għadu jżomm il-pożizzjoni ta' wara Metallic Beat 2 fuq in-naħa ta' barra tlieta diffikultà kellu Tom De Rivier netenji l-barbara qed javvanza wkoll permezz ta' dak li huwa Alzano Verderi jista' fil-ħames pożizzjoni għadu ma tal-ebda sprint dan iż-żimel tul it-tiġrija tiegħu kif Prediction jitla' tlieta fuq il-naħa ta' barra għal Mario Spiteri wara jitla' Alzano Verderi linja waħda hemmhekk il-leader ta' din it-tiġrija fejn għatanna dejjem ma naħda ġewwa lil dak li huwa hemmhekk il-żimel propju Edson Boko però ma naħa ta' barra huwa Prediction li joħroġ veloċi Prediction għal Mario Spiteri li għadha tlieta fuq il-naħa ta' barra fl-aħħar 300 metru din it-tiġrija rebħa komda hawnhekk għal dan iż-żimel Prediction rebħa sabiħa wkoll għal dak li huwa propju Mario Spiteri hawnhekk rebħa tajba. L-ewwel waħda fostna għal dan iż-żimel wara d-debut fit-tieni post rebħa mela kif għedna għal Prediction, it-tieni post għal Alzano Verderi li kompla tajjeb Boxer Door u Alfred Maza tajjeb ukoll fit-tieni post u r-raba' pożizzjoni bi ftit minn Tsunami.